Weekend li għadda nibdew Black Anthony issa ma kienx hemm biss il-programm tal-pornografija ma kien hemm ukoll il-karnival. U l-karnival ġib miegħu ħafna attivitajiet. Attivitajiet mhux biss il-belt imma anke f'ħafna rħula fosthom ħalaxa u ritratti li rċevejna propju l-għada ta' attività kbira li kien hemm ħalaxa, ritratti li se nurikom issa juru dak li ħallew warahom in-nies u l-middera ma tnaddafx u allura mbagħad kaxkar mill-ilmijiet u mix-xita illi kien hemm fil-ġranet li għaddew dan huwa l-pjazza ta' ħalaxa l-għada tal-parti tal-karnival. Ovvjament aħna nappellaw biex meta jkun hemm attivitajiet bħal dawn ikun organizzat ukoll it-tindif fil-lokalitajiet u ovvjament għal sens ċiviku tan-nies li ma jitfgħux l-affarijiet barra. Kitbunna studenti ta' kors ta' lifelong learning fir-restawr ta' Lamara. Daw qed jagħmlu l-kors tagħhom fil-post l-Ospizio il-Furjana u kitbunna biex jgħidulna li kull darba li tagħmel ix-xita kellna ħafna xita din il-ġimgħa tant il-klassijiet huma f'kundizzjonijiet ħżiena li qabel jibdew il-lezzjoni kif qed naraw ikollhom l-ewwel kwarta jagħmluha inatfu u jneħħu l-ilma mill-klassijiet. Għalunna li din hija problema biex tiequ li jkollhom klassijiet aħjar u nota li għamlunna fl-ima għallu naħna nixtuq ningrazzjaw ħafna l-allima fejn professjonali għatuhom dan il-korsu aħna ovvjament inselmu l-allima kollha minn hawnhekk u nirringrazzjawhom tax-xogħol illi jagħmlu. Batunna wkoll ħafna filmati, niġibu ħafna toroq ħanurikom dan il-filmat li batinna Ruben Karwana miż-Żurrieq. Hawnhekk qegħdin triq il-Plovieri, iż-Żurrieq, diżastru taż-Żrieq. Alla ħareġ ikanna żorna b'balanza għax ma nafx kif ħatgħaddi. Il-karozzi biex jgħaddu ġiri weħlet il-karozzi u nixbduhom tal-biża. Qed taraw il-karozza kif inhi ġejja bil-kemm tgħaddi. Ilha 10 snin hekk it-triq. Min triq il-Plovieri iż-Żurrieq kien hemm ħafna ilma hemmhekk immorru għal fejn iktar ilma taħt it-tela tal-Kurċifis fil-Furjana fejn jorbtu l-cruise liners u fejn għaddu ħafna turisti ġew żerafa batinna dan ir-ritratt fejn juri kundizzjoni tal-bankin hemmhekk ferm perikolużi nappellaw li titranġa malajr, jibatunna wkoll ħafna żbalji u kultant l-iżbalji li jieħdu n-nies iservu wkoll ta' reklam aħna nuru din il-pastizzerija ġewwa Buġibba li kitbet pastizzerja biżżejta bit-tikka forsi ngħidulu li tinkiteb mingħajr it-tikka imma forsi jagħmel apposta biex tidher fi Black Anthony u jieħu reklam b'xejn. Kitbinna wkoll Mark Gatt. Mark Gatt huwa bniedem fissat fuq il-miġja ta' San Pawl f'Malta u għandu ħafna informazzjoni u dana kien sar proġett ta' tisbieħ f'San Pawl il-Baħar u f'dan il-proġett li huwa ferm sabiħ nifirħu għal dan il-proġett ta' tisbieħ għamlu tabelli biex iwasslu informazzjoni dwar il-miġja ta' San Pawl f'Malta. Però xemm ħażin f'dawn it-tabelli, tabelli sbieħ, però miktub illi pereżempju 250 persuna niżlu minn fuq il-vapur illi kien fuq San Pawl meta fil-fatt fl-atti tal-appost li jingħad illi kienu 276 l-ewwel żball. U mbagħad jingħad ukoll illi San Pawl, il-vapur ta' San Pawl inkalja fuq il-gżejjer ta' San Pawl waqt li kien sejjer f'Ġerusalem, mentri fil-fatt San Pawl kien sejjer f'Ruma. Attenta ħafna lajn ta' dan ir-raġel u ġibdinna l-attenzjoni u aħna ovvjament ġibnija fil-programm u bagħtu ritratti u l-filmati tagħhom fuq sharabank@tvm.com.mt. Din il-ġimgħa minna investigazzjoni żgħira ġew Julian l-uffiċċju u għamil li mistoqsija, għalli jisma' għalli qed ikun hawn daw ibijaw iċ-ċilindri tal-gas fit-toroq. Għalli issa daka jekk inġorhom fil-karozza nxurjat jien hekk ikolli inċidentu jisplodi, karozza tiegħi inxurjata u jekk nagħmel ħsara l ħadd ieħor ikolli nħallsu jien minn buti jew tħallsu l-insurance. Jiena ma kontx naf iwieġbu u għamil sensiela ta' telefonati lin-numru ta' kumpaniji tal-insurance. U dan huwa riżultat. Meta tixtri ċilindru tal-gas minn dawn li jkun hawn fit-toroq u tabbih fil-karozza? Dak hekk għala xi ħaġa tkopruha intom? Jekk jisplodi tank, you're not covered. Ġifieri jekk jisplodi ċilindru. You're not allowed to carry explosives. U ċ-ċilindru tal-gas tqisuh bħala explosive? Iva. Ġifieri tittini parir ma nixtrix minn barra. Minix qed ngħidlek toqgħod titkassa jew ma tixalx il-forn laqqa. Le, xi kun hemm nara n-nies jien nifhimni għaddejjem biċ-ċilindru dak jisplodi ġifieri ma nieħu xejn jien. Le. Anke ma tħadd ieħor. Le, they are not covered by insurance. Mela, jiena nixtri ċilindru tal-gas. Sew mandaw ta' triq. Jekk ikolli accident u jisplodi ċ-ċilindru,
Intom tkopruni bħala insurance? Diment li inti qed iġġorru l-gas for domestic purposes għal-mod tal-kelma x'inti tmur tixtrih. Titfgħu ġol karozza u sejjer lejn id-dar. M'hemmx għalfejn ma jkunx covered. Ma covered jew mhux? It is covered. Le, ta' ma tkunx kopert jekk inti għalla ħarsqat one ċilindru fil-karozza ma tistax ittella. Ma jistax intellu qed ibjgħu fit-toroq kullimkien. Kif ħan nixtrih il-gas jien? Ma jgħadux minn qoddimek daw. Ġifieri inti qed ma jistax intellu ċilindru fil-karozza? Le, no, għax that is an explosive. Inti għandek riskju kbir jekk ittellaw fil-karozza li verek għalla ħarsqat jinnaf jinfaqa dan jew jibda ħireġ il-gas jew xi ħaġa. Le, ma tkunx covered. Ma tkopruwix intom, as comprehensive? No. That's an explosive. Lanqas jekk nagħmel ħsara l-ħadd ieħor? Le. Mela, jekk nixtieq ċilindru tal-gas minn dawn li jkunu armati fit-toroq. Sewwa u nabbih fil-karozza. Jiena nkun kopert jekk jinqala xi ħaġa liċ-ċilindru. Liċ-ċilindru? Jekk jisplodi pereżempju. Jekk tkun comprehensive iva. Jekk tkun comprehensive ġifieri nista' nabbih iċ-ċilindru u ma jkollix problemi jekk ikoll hemm. Eżatt, fire and theft ma tkunx coverjat. Meta inti tkun qed tiġġor it-tank tal-gas u xi ħadd jidħol ġew fik u hemmhekk kien hemm explosion, iva hemmhekk tkun covered, imma jekk inti ħallejtu ġurnata barra fix-xemx u splodajna f'ħabba xemx, hemmhekk mhux ħadd tkun covered għax inti għamil ġurnata ħallejtu ġol karozza. Fim ġifieri tista' ġġor tank tal-gas, imma mhux tħallih. Meta fejn tkunu tafu ġurnata jew għadni xi. Għax ifhimni tank tal-gas mhux ħajsplodi mix-xejn. Saħarġu proċeduri tal-Ena Malta u tal-gassijiet li tistgħu tippikjawhom. Ġifieri liġi mhux bħala insurance qed titkellem? Le, bħala li imma ġifieri jekk għal ħares qatt jinqala xi ħaġa meta tiġbru inti ħadd tkun kopert u mbagħad aħna jkollna x'naqsmu ma' tal-gas, fimt mal-kumpanija li jbiħħu l-gas. Dawk jiġu bħala hazard goods u ma jkunux covered fil-polza. Ġifieri inti tini pariri li ma nixtrihx iċ-ċilindru tal-gas? Le. Ma nixtrihx manta trak sewwa biex niftehmu. No, jekk kienu possibbli jiena nagħmilha personali, ma llum il-ġurnata issa la naf x'qatt ma saqsejt, to be honest. Mela mnalla saqsejt. Ma nagħmilix iżjed. Taħt lek għajnejk ara bis-saħħa tiegħi. Ngħidlek issew jiena mhux l-ewwel darba minn wieħed anke tnejn. Imbissa ma tagħmilx iktar hu. Leta. Mela jidher illi ftit konfużjoni jekk iċ-ċilindru x'inxurat jew aħna nappellaw l-awtoritajiet illi la darba ċilindri qed jinbigħu barra tkun bil-liġi illi għall-inqas jekk jiġrilek xi ħaġa jkun kopert ħadd ieħor il-minimu stabbli tal-liġi. Ukoll irid ngħid li ċempluna tal-pastizzerija u jidher illi ġbidnilhom l-attenzjoni li kellhom dak l-iżball ma nafx ħadux għalihom ma nafx fejn ħadu għalihom jew ringrazzjawna. Imma insomma nerġgħu nuru biex intom reklam ieħor b'xejn insomma u sellmulhom minn hawnhekk.